Għal-ħabta tas-sija ta' wara nofsinhar, dawk li nġabru fl-imqabba assistew għal xita ta' ravjul ħelu. Ir-ravjul ippakjat f'boros tal-karti twaddab minn fuq iż-żewġ każini tal-banda fil-pjazza tal-imqabba. Dak dedikat lil Santa Marija u dak dedikat lil Madonna tal-Ġilju. Dan l-avveniment kien parti minn Festa Ravjul li tellet tal-ewwel darba f'Malta mill-Kunsill Lokali tal-Imqabba. Festa ispirata mis-Sagra del Raviolo li ssir f'Casal Fiumanese fl-Italja. Però il-Kunsill Imqabbi ma rridx jagħmel festa identika għal dik li ssir fl-Italja. Għalhekk minflok ravjul mimli bil-ġam kif jagħmlu Taljani, l-imqabbin għamlu ravjul ħelu moqli fuq riċetta tal-imqabbi Jonathan Zammit. F'din il-festa l-familja kollha minn barra ikla ravjul, wieħed seta' jgawdi minn divertiment kontinwu minn artisti lokali. Ma naqsux lanqas l-artiġjanar u l-logħba tfal. Minata ħassintku tal-imqabba Charlene Zammit qalet li fisem il-Kunsill Lokali ringrazzjat lil komunità mqabbija li naqdet għal din l-attività. Kif ukoll lil daw kollha li fit-tmiem il-ġimgħa żaru l-imqabba għaliex filwaqt li kontribwixxew għas-suċċess ta' Festa Ravjul għenu lil Fondazzjoni Inspire illi tagħmel ħafna ġid f'pajjiżna.